26,720 daqshekk huwa l-ammont ta' ħaddiema li ddaħlu Malta minn barra l-Ewropa f'sena biss. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li għamel ix-Shadow Minister Jerome Carwanacilia lill-Ministru Byron Camilleri. Carwanacilia staqsa kemm bdew jaħdmu persuni barranin f'pajjiżna matul l-2023 u kemm minnhom kienu minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u kemm kienu minn pajjiżi terzi. Bil-Ministru Camilleri wieġeb li matul is-sena li għaddiet kien hemm 26,720 Third Country National illi bdew jaħdmu l-ewwel darba f'pajjiżna. Din l-informazzjoni ma tinkludix persuni oħra barranin li matul is-sena ma baqgħux jaħdmu jew telqu minn pajjiżna. It-tweġiba tal-Ministru tal-Intern tikkonferma li fl-aħħar xhur il-Gvern baqa' dej bl-istrateġija tiegħu li importa f'pajjiżna eluf ta' ħaddiema barranin b'nies fl-industrija tax-xogħol jindikaw li ħafna minn dawn qed jaħdmu litteralment biċ-cheap labor u qed iżommu baxxi l-pagi tal-Maltin. Dawn in-numri jikkontradixxu wkoll dak li stqar fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru nnifsu meta prova juri li qed jindirizza din is-sitwazzjoni kritika li ħolqot splużjoni fil-popolazzjoni.